Kif huma bosta dawk ħerqana biex it-tnejn jiċċelebraw il-festa ta' Santa Marija, speċjalment fis-7 lokalitajiet li jiffurmaw l-hekk imsejħa 7 Santa Marijiet, kappella żgħira f'Kantuniera fil-Ħamrun ukoll tiċċelebra l-istess festa. L-istorja tal-Knisja tal-Madonna tas-Samra tmur lura diversi snin, b'devozzjoni lejn Santa Marija iffurmat matul l-aħħar 50 sena. Fil-fatt, bl-istatwa tal-aq 50 sena s-sena d-dieħla huma bosta l-Ħamruniżi li jinġabru f'din il-kappella ċkejkna biex jiċċelebraw dan il-jum t'importanza soċjali, kulturali u reliġjuża. Kappella li iżda ma tkunx fl-istat glorjuż li tinsab fih illum li kieku ma kienx għal Twani Xerri li b'tant dedikazzjoni ilu jieħu ħsieba għal dawn l-aħħar 16-il sena. Aħna meta jkun hemm bżonn xi affarijiet fil-Knisja jsir. Jiena x-xogħol li tiegħi nisboħ, maintenance, bankijiet irranġajna li jkun hemm bżonn. Fl-okkażjoni tal-50 sena minn meta l-istatwa ta' Santa Marija li fset l-adba ta' din il-kappella qed isir restawr anke fuq l-istatwa. Din is-sena sar il-aman ġdid, kif id-drab tal-mant l-antik kien iżarrat u spiċċa ma' żmien. Xogħol li ma kienx ikun possibbli li kieku mhux għall-għajnuna ta' ħafna volontira Ħamruniżi. Ara jien ma ta' nsejjaħ xi ħbieb tiegħi minn hawnhekk, ngħidulhom għandi bżonn irid nagħmel xi ħaġa. Għandi bżonn xi għajnuna minn għandkom. Jiġu mill-ewwel, għandi xi anzjani hawnhekk. Kif insejħilhom mill-ewwel tarhom ġejjin. Għalkemm mhux iċċelebrata bl-istess mod bħal ta' lokalitajiet magħrufa liha bħal Mosta u l-Qrendi pereżempju, Twanis qal li l-fjamma tibqa' taqbad u tkebbes l-imħabba għal din il-festa li għalkemm żgħira hija tant għażiża lihom. Issa fil-festa, issa l-lejla għandna qudiesa, u mbagħad jkollna oħra il-ħadd u jkollna l-proċessjoni t-tnejn. Bit-talb il-Rożarju, kollox. Noħorġu dawra bil-Madonna ġiex toroq. Naddu minn triq San Franġisk, għal triq il-Vittoria u triq Barbara. Proċessjoni li ma tuħux fit-tul anki minħabba l-anzjani tal-lokal. Iżda lilin minn dan kollu, kemm nies jafu b'din il-festa f'din il-lokalità ċkejkna fiċ-ċentru ta' Malta. Twani esprimi d-diżappunt tiegħu għal fatt li n-numru siwi ta' nies hemm barra ma jafux bid-dedikazzjoni kbira li bija l-Ħamruniżi jaħdmu għal din il-festa. Ma kinux jafu ħafna l-istil festa. Jiġu jgħidulna ta' redji stess, aħna ċertu redji jgħidu hemmhekk tagħmlu festa iva, istil festa hawnhekk. Oraj, għandna l-vara aħna, noħorġuha, jiġu r-reffija, għandna 6 reffija tan-naħa tal-parroċċja l-oħra tal-Kunċezzjoni, jiġu hawnhekk, niftehmu magħhom u noħorġuha. Fil-waqt li jiftakar fl-anzjani Ħamruniżi li għal raġunijiet ta' saħħa ma jistgħux joħorġu mid-dar, iħeġġeġ lin-nies biex jattendu l-purċissjoni tal-festa ta' Santa Marija fil-Ħamrun.